tal-introduzzjoni. Tajb, nixtieq nibda b'avviż xkejken, ġifieri l-ewwel xtaqt nifraħ il-laqda tal-għalliema tal-Malti li mhux biss reġgħet qamet imma qed torganizza numru ta' attivitajiet li nittamaw jgħinu lill-għalliema u hekk. Imbagħad inserta ħafna mill-għalliema huma nisa u hekk nasib hija professjoni li b'xi mod tattira ħafna nisa. Allura xtaqt nawgura lin-nisa kollha li qegħdin hawnhekk u li forsi tisimgħuna. Nirringrazzjakom tal-li ġejtu wara ġurnata xogħol biex tisimgħu dak li għandi ngħid fuq is-sinonimi. Bħalma qed meta tajt taħdita fuq qasam tal-grammatika, jiena il-tħejjija tiegħi mhix pedagoġika. Jiġifieri jiena hekk ħanaddi xi ftit li naf fuq is-sinonimi sewa fuq is-semantika b'mod ġenerali, imma mbagħad nistgħu nagħmlu diskussjoni issa jew f'ħin ieħor fuq kif nistgħu nadattaw mbagħad dan il-materjal għal-klassijiet sewa u għal-studenti ta' etajiet differenti u ħiliet differenti. Mela, jiena ħejjejt xi slides li nispera għarajt għamlu ma' jitilgħu. Mela, is-sinonimi bej wieħed u ieħor għalkemm dan huwa terminu tekniku b'xi mod qisu kulħadd ikun familjari miegħu jew ħafna nies ikunu familjari miegħu anki tfal żgħar. Oliver Frigieri fid-dizzjonarju tat-termini letterarji xtejb ngħidu Joseph fil-bidu fl-introduzzjoni qisu għamel qasma bej qisu taħdidiet ta' natura lingwistika u taħdidiet ta' natura letterarja. Hawnhekk meta niġu fis-semantika da jiġi qasam li għandu mit-tnejn insomma mhux hekk li jerħi fiż-żewġ oqsma li kultant noqogħdu nifirduhom għal xejn insomma aħna. Mela, Oliver Frigieri fid-dizzjonarju tat-termini letterarji jgħid li sinonimu huwa kelma li għandha l-istess tifsira ta' kelma oħra, il-grassettu huwa tiegħi sewa. Jew li marbuta mill-qrib fit-tifsira ma' kelma oħra fl-istess ilsien. Issa, jiena nifoka fuq l-ewwel parti dik li għamilta bil-grassett. It-tieni parti għalkemm hawnhekk Oliver qiegħed b'xi mod itenni diskors li kemm il-darba jsir. Din dal-kunċett tal-qrubija fit-tifsir huwa kemm xejn perikolus fis-sens li fejna fina furketta il-kelma furketta t-tifsira tagħha hija qrib tal-kelma imarfa u tal-kelma sikkina, ma nistgħux ngħidu li furketta imarfa u sikkina huma sinonimi. Jew oħxon, il-kelma oħxon hija qrib il-kelma rqiq, ma nistgħux ngħidu li huma sinonimi, anzi, is-soltu ngħidu li huma bil-kontra, antonimi opposti. Jiġifieri aħjar nifokaw fuq l-ewwel parti li hija kliem fl-istess tifsira, fl-istess silsien, fl-istess lingwa. Jiġifieri qed ngħidu nitkellmu fuq nomi allura għall-isem Malti u l-lingwa Maltija, x'hekk il-sinolingwa ngħidu li huma sinonimi. Jista' jkunu verbi ma wkoll jkunu sinonimi bħal tispera u tittama. Aġġettivi, ħafna aġġettivi jkunu sinonimi bħal żgħir u ċkejken pereżempju. Jista' jkun avverbi ma wkoll li jkunu sinonimi bħal dlonk jew minnu fih u immedjatament. Anke prepożizzjonijiet bħal fil-kexxun u ġol-kexxun jistgħu jkunu sinonimi. Jew konġunzjonijiet bħal imma, iżda, però u xi kliem ieħor ukoll bħal madankollu. Anke l-kelma biss tista' tkun sinonimu x'hekk ħafna drabi fil-bidu ta' sentenza inkun qed xi ħaġa ngħid biss dan ma jgħoddx għal dawn il-każijiet pereżempju. Tajjeb ngħidu wkoll li mhux bil-fors is-sinonimi jibqgħu fl-istess parti tad-diskors, jiġifieri jista' jkolli aġġettiv li huwa sinonimu ma' verb bħal sħun u jaħraq. Jew inkella jkolli aġġettiv bħal xena sabiħa, sewa l-kelma sabiħa, li huwa sinonimu ma' nom, xena bellezza. Jew li huwa sinonimu ma' frażi magħmula minn prepożizzjoni, artiklu u nom, xena tal-istampi. Jew verb fin-negattiv, xena ma tpinġijiex, ġifieri dawn huma l-koll sinonimi. U l-aħħar żewġ eżempji iwassluna l punt importanti. Ħafna drabi meta naqraw fuq is-sinonimi, l-eżempji li naraw ikunu kliem sempliċi, kelma waħda. Però ħafna sinonimi jinvolvu frażijiet jew saħansitra idjomi, jekk tit anke qwiel. Ġifieri stinat huwa sinonimu ta' rasu jibsa, ta' għandu ras ta' żonqor u oħrajn, jew inkella żgħir apparti li huwa sinonimu ta' ċkejken, kif għedna ftit ilu, huwa sinonimu wkoll tal-frażi daqs nitfa', daqs tikka, daqs naqra, bilkemm jidher.
eccetera. Eh, F'daqqa għalla rida ċumbum, ġifri anka tip ta' x'naqbad ngħidilhom interjezzjonijiet ukoll jistgħu jkunu sinonimi mhux hekk. Ħabta u sabta. Jina f'kelma bħal aktarx jew x'aktarx, ġili tkun sinonima ma' forum bħal qabli, dak aktarx ma jiġix, dak qabli ma jiġix, dak kapaċi ma jiġix, jista' jkun ma jiġix, għandu mnejn ma jiġix, eċetera. Jew il-kelma per eżempju, sinonima ma' eżempju, ma' bħal, ma' ngħidu aħna, għall-argument, għas-saħħa tal-argument. Sewa, ġifieri il-punt li qed nipprova nagħmel hawnhekk huwa li mhux bil-fors kelma waħda ikonna, imma jista' jkollna frażijiet bħal dawn li qed nagħtu hawnhekk. Issa, jekk naraw studji tat-teorija tas-semantika, meta jiġu sinonimi kollhom definizzjoni pjuttost dejqa, li ma tantx ħalli spazju għal-gris, insomma, ġifieri jew abjad jew iswed. Żewġ kelmiet ikunu sinonimu jekk nistgħu impartu waħda mal-oħra. Waqt il-valur semantiku, il-valur tat-tifsir, il-valur stilistiku ta' reġistru, eċetera, tal-espressjoni jibqa' xorta. Ġifieri skont dawn id-definizzjonijiet pjuttost dojoq, nistgħu nħadmu l-kriterju ta' partit, mela hekk għandi kelma bħal persuna u nista' naqbad l-istess kuntest u nibdilha ma' kelma oħra jew frażi oħra u jkolli l-istess tifsira, allura hemmhekk għandi sinonimi. Mela wara l-bib hemm persuna, wara l-bib hemm xi ħadd. Nistgħu ngħidu li persuna u xi ħadd huma sinonimi. Imma jekk ngħid wara l-bib hemm raġel, f'dal każ ma nistax ngħid li raġel huwa sinonimu ta' persuna għax jista' jkun hemm mara, jista' jkun hemm tifla, jista' jkun hemm tifel. Sewa ġifieri fejn toqgħod waħda toqgħod l-oħra biex ikollha sinonimi. Il-parti l-oħra tat-partit, ġifieri rrid noqgħod attent li ma kuntest impartat il-kliem, ġifieri jekk ngħid nannu għandu t-sokkor, nista' mpartata ma' nannu għandu d-diabete. Però jekk ngħid nannu mal-kafe jieħu tnejn sokkor, ma nistax ngħid mal-kafe nannu jieħu tnejn diabete, sens nista' ngħid għadni kemm għedta, però ma taħdimx. U meta jkollna sentenza li b'xi mod ma taħdimx, jiena ħanamilha mxengla sewwa f'dawn is-slides. Mhux qed nuża l-istilla, l-asterix li soltu jintużax, ħafna minnhom huma b'xi mod possibbli. Ovvjament mhumiex normali jew forsi jżarżru ma nistgħux neskluduhom bħala sentenzi, tal-inqas mhux minn punt di vista strettament sintattiku. Punt ħolli jissemmu huwa l-valur semantiku. Jiġifieri jien nista' ngħid missier it-tifla sifer jew il-papa tat-tifla sifer, għalkemm huma sinonimi, nafu li t-tieni waħda għandha valur semantiku differenti mill-ewwel waħda. Barra minn hekk, jekk għandi frażi bħal jum il-missier, ma nistax impartata kif ġipu laħaq ma' jum il-papa. Jew jekk ngħid fassal li magħruf bħala missier lil sim Malti, dik tkun stramba jekk ngħidha vassal li magħruf bħala l-papa tal-ilsim Malti, qed ngħid l-istess ħaġa, ma hawnhekk qed nirrikonoxxi li missier apparti t-tifsira ta' papa, mhux hekk, ta' ġenitur maskili, għandha wkoll it-tifsira ta' personaġġ li jkun importanti ħafna fil-bidu ta' xi moviment jew ta' xi naf teorija, ta' xi ħaġa partikolari. Mela, biex naraw daqsxejn kif taħdem is-sinonimija u jekk effettivament għandniex sinonimi fil-lingwa, sinonimi veru propri fil-lingwa, li ħanamlu għadan, aħna normalment imdorrijin nfittxu shortcuts fil-ħajja xek, imma għawek ħanidu triq itwal. Iġviri, ħansemmi numru ta' kunċetti ta' semantika. Provajt nżommhom kemm jista' jkun fil-qosor. Li ħajjnuna mbagħad għat-tielet parti li fija nerġgħu niġu għas-sinonimi suppost armati, bodot, li nkunu sinnejnihom daqsxejn iktar. Sewwa, mela. Il-forum u t-tifsir, ġifiri essenzjalment meta nitkellmu fuq il-lingwa nkun qed nitkellmu fuq forma u tifsira dak li għandna, ġifiri l-lingwa hija qabel xejn kemm ngħid ħaġa oħra wkoll. Sħabna tal-qaqda tal-għallima tal-Malti qalu li dan is-suġġett apparti li jintgħallem fis-sekondarja jintgħallem ukoll fil-post-sekondarja. Allura żidt ukoll xi punti li forsi jkunu rilevanti iktar għal min qed jagħmel dan is-suġġett għall-avvanzat jew għall-intermedju, ma dejjem dawn il-kunċetti dejjem jistgħu jiġu adattati
għal udjenzi differenti. Bażikament, ġifieri, meta nitkellmu fuq lingwa, nitkellmu fuq dan iż-żwieġ bej forma li tista' tkun miktuba jew mlisna u tifsira. Tifsiri u tifsira, insomma. U r-rabta bejnietom ngħidu li arbitrarja, ġifieri m'hemm l-ebda raġuni partikolari għaliex din li għandi ħdejja tissejjaħ karta, sewa stejna sejħni la xi ħaġa oħra. Tantu hekk li naraw li l-istess kulur jista' jsejjaħ bismijiet differenti f'lingwi differenti. Jiena ħadd erba' hekk bħal eżempju. Tanti r-rabta hija arbitrarja, ġifieri mhix motivata, l-forma tista' tinbidel ma' żmien. L-ispalla kif nafu fl-antik kienet tisjaħ kitf u tnejn kienu kitfejn. Inbidlet il-forma, illum għaddejjen minn tista' targumenta li hemm bdil ieħor għaddej, ħafna nies flok il-qatt tismahom jużaw il-waist, flok il-ġembejn tismahom jużaw il-hips. U xek il-ħuġbejn jew s-suf tal-għajnejn saru l-eyebrows għal numru ta' nies. Ġifieri, tant m'hemmx rabta bejn il-forma u t-tifsira li tista' tinbidel. Bħalma jista' jinbidel it-tifsir. Jiena nħobb insemmih dal-eżempju ta' karozza li nsibuha dokumentata f'dizzjonarji ta' 250 sen ilu, anki iktar, imma b'tifsira differenti minn kif nużaw għallum, laqas biss kellhom karozzi dak iż-żmien. Ġifieri, it-tifsira se tinbidel. Mbagħad hemm tipi differenti ta' tifsir, sewa hemm dak ngħidulu tifsir letterali li jkun jinaf neutrali u fatwali, u tifsir mhux letterali li ma jkunx realistiku, ma jkun figurattiv. Ġifieri nista' ngħid jew dak jgħid ħafna, jew xorob li moħħi, jew ħadd li moħħi, ħadd li rasi, ġifieri Alla ħares ħadd li rasi u xek. Għax kieku mhux jagħtaw biex ngħidilkom li jgħid ħafna, jew flok jgħid nikteb, nista' ngħid qlajt idi, ma nkunx qlajta minn post u xek, ġifieri hemm it-tifsir letterali u t-tifsir mhux letterali. U fost l-oħrajn it-tifsir letterali naqsmu f'tipi differenti anke meta nanalizzaw il-letteratura, sewa hemm il-metafora. Fil-letteratura tkun metafora friska. Il-barra mill-letteratura tkun metafora ngħidula mejta. Fil-verità jekk tieqaf taħseb fuqha mi mejta xejn, ġifieri hija ħajja ħafna. Meta ngħidu issallabt biex trajt dar, ma nkunx issallabt u xekk, ġifieri hemmhekk għandi żewġ affarijiet li ma daqqatajn m'għandhomx jaqsma xulxin, ġifieri jiena x'għandix naqsam mat-tislib. Sewa imma qiegħed nassoċja d-dbatija sewa s-salib u nagħmel metafora. Jew qtiltni ħammut bid-dak, ġifieri Alla ħares qtiltniux. Il-metonimija, qed nuża kelma biex nirrefera għal xi ħaġa oħra, meta qed ngħid pejjeb żewġ pakketti, qed ngħid li mhux pejjeb il-pakketti, ma pejjeb ta' ġol pakketti, pejjeb is-sigaretti u xekk. Jew jekk ngħid inħobb naqra l-Dunkarm, mhux il-Dunkarm inħobb naqra max-xogħlijiet ta' Dunkarm, qed nuża kelma biex nirrefera għal xi ħaġa oħra. Jew l-iperboli l-eżaġerazzjoni din hija mifruxa ħafna fil-lingwa, sewa speċjalment il-lingwa mitkellma. Smajta ġejja minn 7 bot il-ħanin. Għatkejjilhom jew. Fittixthom kull imkien, kull post inkun fittix żewġ ikxaxen u xekk. Jiena taqqabli tambur ta' widnejja, ġifieri l-aħwa kemm nażaġeraw, ġifieri imma so. Issa l-ambigwità, il-forma ħafna drabi tkun ambigwa. Issa hekk hawn numru ta' termini li jiena ġili ġew fidejja xi noti li jitqasmu fil-klassijiet. Li nibda nara xejn ta' taħwit, jiġifieri jekk forsi nistgħu nażluhom minn xulxin, nkunu naħseb qed nagħmlu pjaċir lil kulħadd. Jiena hawnhekk qed nimxi mad-definizzjonijiet l-iktar mifruxin, jiġifieri dawk li qisu kristallizzhom lions u mbagħad baqgħu jiġu repetuti minn numru ta' lingwisti sewa. Ġifieri mela, hemm ambigwità li tista' tkun jew fuq il-livell tal-kidba, jew fuq il-livell tat-taħdid, jew fuq it-tnejn li huma. Issa, meta l-ambigwità tkun biss fil-livell tal-kidba, dawk jissejħu omografi. Omo tfisser l-istess u grafija l-kidba. Sew għandhom l-istess kidba, il-pronunzja ma differenti. Allura hawnhekk kif qed taraw jiġifieri tal-kliem huwa ambigwu fil-kidba. Meta ngħidu l-ambigwità tiżvinta u xekk, jiġifieri ġara u ġara. Għandi arsa u arsa, tajjar u tajjar. So din hija ambigwità fil-kidba biss, dak huma omografi. Mbagħad hemm l-omofoni. Hawnhekk għandna l-istess ħoss u xekk omofoni, imma l-kidba tkun differenti. Ħafna drabi
Tawa ħafna eżempji fil-Malti li ħafna minnhom ikunu blajn u blakka bħal xar u xar, tela u tela, eċċetera sewa. Issa meta l-ambigwità tkun kemm fil-kitba u kemm fit-taħdid nitkellmu fuq żewġ fenomeni, l-omonimija jew il-polisemija. Sewa, ġifieri importanti li nżommhom daqsxejn distinti għax ġili l-omografi jsejħu omonimi, tajjeb li nżommhom distinti kemm jista' jkun. Mela, ħanibdew mill-omonimija. Omonimija, l-istess isem qed ngħidu hawnhekk. Il-kitba u l-pronunzja jkunu l-istess, imma la jkun hemm rabta fit-tifsir u jekk toqgħod fittex jekk tkun taf l-etimoloġija lanqas hemmhekk ma jkun hemm rabta fin-nisel tal-kelma. Ġifieri jekk nara l-ħall bħala verb u ħall bħala il-liquid u l-vinegar, m'hemm l-ebda rabta bejnietom la fit-tifsir u lanqas fin-nisel tagħhom. U d-dizzjonarju da ħafna drabi jimmarkom billi jagħmel numru superscript, kif għamiltu hemmhekk jiena fi slides. Jew il-mandolina, l-istrument mużikali u l-mandolina l-frotta. Fil-każ tal-polisemija, għandi xi ħaġa daqsxejn differenti. Il-polisemija semantikament hija iktar interessanti għaliex għax l-omonimija hija kombinazzjoni. So, l-omonimija hija kombinazzjoni ġifieri għandek żewġ kelmiet li minħabba żviluppi storiċi insertaw iltaqgħu. Fil-polisemija m'għandi kelma waħda li bi proċessi aktarx metaforiċi jew bi proċessi ta' assoċjazzjoni, kelma waħda ikollha numru ta' tifsiriet li b'xi mod ikollhom relazzjoni bejnietom. Mela, nista' nara li lon aktar beda bħala l-parti tal-ġisem, imma mbagħad estenda l-parti tal-qmis u xekk lon tal-qmis, jew lon tal-fliexkun għax ikun jixbħu, u kull ħaġa li għandha dik l-għamla, bħal lon tal-utru pereżempju. Jew nkella l-isfar beda mill-kulur, imbagħad assoċjajna l-parti tal-bajda li mhix bajda, xek ngħidulha l-isfar, xi ħadd li jkun pallidu ngħidulu isfar u xek kif sfar. U nużaw wkoll għall-antisettiku, ġifieri tajt għamilt taqgħu tajt ħanamel ftit isfar fuq il-ferita, fuq il-barxa. Għaliex għax huwa isfar u xek tal-ewn isfar, ġifieri għalhekk kun hemm rabta. Jew jiena f'skutella apparti li tfisser reċipjent, tista' tfisser ukoll dil-parti tal-qurrija u xek l-iskutella tar-ras. Din għamlu ħafna fil-parti tal-ġisem naqbdu oġġett u nxebħuh mal-parti tal-ġisem, il-galletta, parti dik li tikol hemm il-galletta tal-irkoppa u xekk, il-qampina, parti dik li ddoq għandek il-qampina tal-ħal, is-saqaf tal-ħal, il-ħajta tal-ilsien, eċetera, il-qasba tas-sieq. Ħafna verbi li kellna naqbdu dizzjonarju u niftħu il-verbi ħanaraw li l-biċċa l-kbira jew ħafna verbi huma polisemiċi, ġifieri għandhom iktar minn sens wieħed. Jekk nieħdu tikol bħal eżempju, tista' tuża l-ewwel sens aktar ġiġina f'moħħna jkun in-numru wieħed. Tikol plattaġin. Imma nużaw ukoll fis-sens ta' jaqbdek l-ikel jew jaqbdek il-ħakk u xekk, ġifieri qed jiklu mnieħru. Fis-sens ta' xi ħaġa titerra u xekk il-mewġ jiekol il-blat. Meta xi ħadd jiflik u tgħidu kielni bil-ħars, jekk xi ħadd jaħtfek tgħid kif taħt ħalqi kielni. Jew tibqa' del xi ħaġa tgħid kil tal-komodina pereżempju, x'hekk għandek tifsiriet differenti b'xi mod ukoll assoċjati marbutin ma' xulxin. L-omonimija sewa ġifieri mela qed ngħidu żewġ kelmiet m'għandhomx jaqsma' xulxin imma nsertaw minħabba żviluppi storiċi insertaw għandhom l-istess għamla kemm fil-kitba u kemm fit-taħdid. Dawn aktar jiġru għax ikun hemm xi tip ta' ħoss l-intelett, ġifieri aħna nafu li fl-qarbi kien hemm is-s enfatika u s li għandna fil-Malti, imma fil-Malti intilfet l-enfatika, allura safra il-femminil ta' isfar u safra vjaġġ insertaw omonimi. Però m'hemm l-ebda rabta bejnietom mhux hekk bejn il-kulur u li tagħmel vjaġġ. La sinkronikament fit-tifsira u lanqas storikament. Ejjew kellha tittowja u x'hekk. U interessanti għax it-TH fil-Malti jsir T. Allura, it-towja tista' tfisser kemm termonka karozza u kemm twaqqa l-friża ta' xi ħaġa u x'hekk tistennija titowja xi laħma. Hija l-istess ħaġa, sewa ġifieri għandna konverġenza fonetika xi ħoss intilett. Inkella minflok dan li jiġri huwa li xi ħoss jinbidel. Pereżempju, laqqam
huwa wkoll każ ta' omonimija, ġifieri jew tagħti laqam il xi ħadd, dak laqmuh jew nkella tlaqqam siġra. Issa l-eruq kienu differenti, l-ewwel wieħed kien l-b, imma peress il-b u l-m jixxiebħu bħala ħsejjes bħala fonemi, insertaw iltaqgħu. Jew nkella jingħaf fil-każ ta' fit-Taljan kellek vista, skużawni, u viżita. Sewa, imma bil-Malti it-tnejn isiru vista. Allura li żżur il xi ħadd hija vista u x'hekk. U l-fakultà li tara hija wkoll vista. Imorru lura l-polisemija. Il-polisemija li ħaniġu bżonna minn ftit ieħor biex inkomplu fuq is-sinonimi ħafna drabi tkun ikkawżata mill-metafora jew il-metonimija li semmejna ftit ilu. L-iktar il-metafora. Ġifieri dik li nxebħu ħaġa moħra li ma daqqatajn tgħidha x'għandhom x'jaqsmu xulxin. U l-metafora ħafna drabi qed nissimplifika hekk ma l-metafora ħafna drabi tkun jew assoċjazzjoni fl-għamla, jew assoċjazzjoni fil-funzjoni. Mela żiemel tal-ħwejjeġ ngħidulu żiemel għax b'xi mod xebbaħni l-għamla tiegħu xebbaħnija ma' żiemel, mhux hekk mal-annimal. Jew fil-funzjoni, ġifieri bużieqa nużawha għal belun u xekk, jew għal min jinfaqa jibki mix-xejn għaliex bħal bużieqa jinfaqa. Anke l-verb jinfaqa huwa każ ta' polisemija u xekk. Għax mhux biss bużieqa tinfaqa manka persuna, tista' tinfaqa f'xi tip ta' emozzjoni. Jew inkella li semmejna ġifieri l-metonimija. Ġifieri li sens jintuża l-sens ieħor, melek ngħid rota hija kemm il-wheel u kemm il-bicycle, ġifieri il-parti qed jintuża għas-sħiħ għal kollu kemm hu. Jew it-takkuna u x'hekk tgħid illum ħriġt bit-takkuna, ma tkunx ħriġt bit-takkuna biss, ikollok iż-żarbun kollu kemm hu. Imma takkuna apparti li jfisser il-parti t'isfel daqsxejn għolli taż-żarbun jista' jfisser tip ta' żarbun partikolari. Inkella għandna metonimija li hija pjuttost regolari bejn il-kontenut u l-kontenent. Mela jekk ngħid il-platt kielu kollu, ma jfissirx li kiel il-platt. Dawn ma sax toħodhom letteralment hux kieku farrak snienu biex kiel il-platt kollu, ma kiel ta' ġol platt. Il-fliexkun xorbu f'niswiet, fliexkun ma sax tixorbu, tal-ġol fliexkun tixrob u hekk. Hemm anke relazzjoni bejn min jipproduċi xi ħaġa u l-prodott, ir-riżultat. Din li semmejna, ġifieri meta ngħid iħobb jisma' l-Mozart, mhux il-Mozart, imma x-xogħlijiet, il-prodott ta' Mozart, jekk ngħid libes il-Rolex ta' missieru, mhux il-persuna li produċitu, imma l-arloġġ aktar jew xi prodott ieħor. Jew jien naxtara Lamborghini pereżempju. Hemm anke spiss l-assoċjazzjoni bejn il-materjal u l-oġġett. Jista' jkollok kaxxa tal-landa, il-materjal, imma mbagħad ikollok l-oġġett il-landa taż-żibel. Anke jekk ma tibqax tal-landa bħala materjal, xorta tibqa' tgħidilha il-landa taż-żibel. Bħalma il-qasba xi darba kienet vera magħmula mill-qasab u x'hekk kienet qasba, illum tkun magħmula mill-fiber aktar xi ma xorta tibqa' sejħilha l-qasba għal tas-sajt qed ngħid sewwa. Il-proċess u riżultat ukoll. Jiġifieri kelma bini tista' tirreferi kemm għall-proċess. Il-bini tal-belt ħa numru ta' snin. Jew nkella r-riżultat. Il-bini fil-belt antik ħafna jew il-bini barokk eċċ. U anke bejn il-post u l-istituzzjoni din hija mifruxa ħafna, ġifieri nista' ngħid il-bank qiegħed il-pjazza, imma mbagħad nista' nirreferi wkoll l-istituzzjoni, il-bank se jnaqqas l-impjegati. Jew il-knisja jinnaf qed hemmhekk u x'hekk. U jinnaf il-knisja mbagħad nirreferi għall-istituzzjoni jew l-università nista' nagħmel hekk kull-bqija. Issa, wara da kollu, ħalli norbtu ma dak li konna qed nitkellmu fuq fil-bidu fuq is-sinonimi. Mela, Saussure li ħafna minnkom familjari ma' xogħli tiegħu tagħna numru ta' distinzjonijiet importanti. Tagħna distinzjoni fejn ta' sinkronija u diakronija. Tagħna wkoll din id-distinzjoni importanti ħafna bejn ir-relazzjonijiet li hemm bejn il-kliem u klassifikhom fi tnejn. Relazzjonijiet sintagmatiċi minn dudin jew orizzontali biex nuża sinonimi jew hekk sewa jew relazzjoni paradigmatika li tkun wieqfa jew vertikali. Qabel ma nispjega x'inhuma għalkemm uħud minnkom aktar diġà familjari magħhom, tajjeb inżommu f'moħħna li l-kliem għalkemm aħna forsi mdorin narawh maqtuħ, iżolat f'dizzjonarju,
Fil-verità, bej il-kliem hemm di xibka ta' relazzjonijiet, kważi qed faqbuta u kelma malli tismaħħa jisa tixellek kelma oħra f'moħħok u hekk. Jekk ngħid Naf, jekk ngħid ktieb, jista' jkun li hemm min tixellu il jinnaf kelma bħal romanz jew dizzjonarju, allura t-tip ta' ktieb. Kien hemm min tixellu forsi awtur kittieb min jagħmel il-ktieb. Jista' jkun hemm min tixellu stampaturi jew stamperija. Jista' jkun hemm min tixellu jinnaf il-werrej, il-kapitlu, allura l-partijiet, jew min f'moħħu jaħseb fil-karta, allura jaħseb fuq u l-ispina jinnaf tal-ktieb u l-qoxra jaħseb fuq il-ktieb bħala oġġett fiżiku, u nibqgħu sejrin hekk insomma. Mela. Is-sinonimi jaqgħu ma ta' taħt sewa ma' relazzjonijiet paradigmatiċi, imma għandna bżonn l-oħra wkoll biex narfu bejn is-sinonimi. Mela, relazzjoni sintagmatika dik li ngħidula vertikali, skużawni, orizzontali, minn duda sewa. Mela. Bażikament hija li kelma is-sens tagħha f'termini semantiċi sewa ngħidu mela s-sens ta' kelma ħajkun affettwat mill-kliem li hemm qabilha u warajha. Jiġifieri kelma bħal qawwi ħatibdel is-sens tagħha skont li ma nom impoġġi qabilha. Jekk impoġġi baħar qawwi u rrid sinonimu allura ħammur għal imqalleb. Jekk ngħid raġel qawwi, sinonim ħajkun oħxon jew mibrum. Kulur qawwi, sinonim ħajkun jgħajjad, kulur jgħajjad. Jekk il-kafe jew it-te u qawwi, allura kark huwa sinonimu. Jiġifieri bej l-unitajiet, bej l-elementi fuq livell orizzontali hemm relazzjoni sewa waħda taffettwa l-oħra orizzontalment. Hemm ukoll dik li tissejjaħ kollokazzjoni, jiġifieri li l-kliem li s-soltu issibu fl-imkien. Il-kliem kultant qisu bħalna l-bnedmin hux. Hemm tnejn min-nies li tant ikunu fl-imkien li malli tara l-wieħed tgħidlu fejn hu sieħbek, fejn hu liħor, kważi tistenna li ssib liħor. L-istess il-kliem ma' injoranza tikkolloka ġifieri tmur grassa u x'hekk injoranza grassa. Imma mhux la kemm nibdilha ma' stupidaġni pereżempju li bejn wieħed u ieħor tfisser bħal injoranza ma taħdimx. Jew ma nafx taqblux miegħi imma nista' ngħid faqqet gwerra u x'hekk dak huwa l-mod idiomatiku kif ngħiduha, faqqet gwerra. Però ma rewwixta, naħseb iktar nużaw qamet rewwixta u x'hekk milli faqqet rewwixta. U bil-maqlub ma nafx ma' gwerra nużawix qamet gwerra, ma nafx bħalissa ma tantx tiddoqlina u x'hekk. Ovvjament ħajkun hemm uħud li huma daqsxejn uħud li huma x'naqbad ngħid kif npoġġiha daqsxejn snob qishom bħala kliem. Ġifieri Joseph pereżempju fix-xogħol tiegħu ħobb isemmi l-kelma ċappa u x'hekk ċappa jekk ħatpoġġi kelma qabel aktar xa tkun dlam ċappa. Dik kważi kważi hija kollokazzjoni qawwija ħafna, ġifieri ċappa f'dak is-sens wara kelma aktar qabilha se jkollha dlam. Ħallija li mbagħad ċappa f'kuntesti oħrajn tista' tuża, ma vera ma ftit kliem naħseb u xi naf ċappa flus, forsi naf ċappa dem, ma nafx kemm il-ċappa oħra jista' jkollok. Jew kellha safa, ma safa tikkolloka kelma bħal aggredit jew safa arrestat, però mhux normalment ma tikkollokax kelma b'sens pożittiv bħal safa ippremjat. Ma taħdimx għax safa normalment warajha imur kliem b'konnotazzjoni jew b'tifsira negattiva. La darba qed nitkellmu fuq il-livell orizzontali rridu nitkellmu anke fuq l-idjomi, ġifieri l-idjomi daw huma daqsxejn iktar fissi issa mill-kollokazzjonijiet għax ma nistax fil-kollokazzjonijiet nista' nibdel xi elementi hawnhekk malli ħanibdel element żarmajt l-idjoma. Ġifieri tagħmel il-bsaten fir-roti sinonimu ta' bastun huwa sluġ. Imma ma taħdimx hekk. Jew flok ġidaru mal-ħajt ngħid ġidaru maċ-ċint, żarmajta, issa ġiet letterali. Jew il-kliem bħaċċi rasa, nista' jekk irid ngħid il-paroli bħaċċi rasa imma nkun tlift l-idjomatiċità tagħha. Ir-relazzjoni paradigmatika mill-banda l-oħra hija vertikali. Jiġifieri mela jien għandi binja bħal mar mixja bil. U hemmhekk għandi numru ta' possibiltajiet fuq il-livell vertikali. Nista' ngħid mar mixja bil-kelb, mar mixja bil-pudel,
mar mixja bil-ħaski, mar mixja bil-kelb tal-kaċċa. Nista' anke flok mixja. Mela qishom dawn huma spazju x'hekk meta qed nitkellem meta qed nikteb għandi spazju vojt u qed nimlih. Imma għandi numru ta' possibiltajiet. Mela nista' ngħid mar mixja bil-kelb, mar passiġġata bil-kelb, mar dawra bil-kelb, mar ġirja bil-kelb, però taħdem mar bikja bil-kelb, mar dalma bil-kelb, aktar x'le. Għax għandi numru ta' possibilitajiet. U allura hekk tidħol is-sinonimija bħalma tidħol l-antonimija u oħrajn, għax jiena mixja ċertu kuntesti nista' mpartata ma' passiġġata. Imma mhux bil-fors kull kuntest, jekk ngħid araftu ġej mill-mixja tiegħu. Hemmhekk ma nistax ngħid araftu ġej mill-passiġġata tiegħu. Sewwa ġifieri skont il-kuntest li jkolli. Mela, niġu lura sinonimi. Issa suppost għandna nkunu f'pożizzjoni aħjar li nwieġbu dik il-mistoqsija li hemm isfel jekk ma importax nibda minn isfel. Is-sinonimi jeżistu fil-lingwa, ġifieri jista' jkollok sinonimi perfetti jew ġili sejħu assoluti, ġifieri li fejn insib waħda nista' nsib l-oħra, fejn insib kelma jew espressjoni nista' nsib l-oħra u l-valur semantiku jkun l-istess. It-tweġiba jekk nista' nantiċipa hija le. U ħanati numru ta' raġunijiet għaliex le. U dak huwa s-sabiħ tal-lingwa li tant hemm kulur jew lewn fil-kliem li diffiċli ħafna li jkollok żewġ kelmiet jew żewġ espressjonijiet li huma identiċi semantikament li huma sinonimi perfetti u assoluti. Ħafna drabi meta nitkellmu fuq is-sinonimija nużaw termini bħal kważi sinonimi, sinonimi parzjali, u hemm terminu ieħor bħalissa jaħrabli kuntestuali, sinonimi kuntestuali, sewa li f'kuntest jaħdem u f'kuntest ieħor le. Insomma, hemm numru ta' aġġettivi li ntużaw mal-kelma sinonimi biex juru li perfetti mhumiex. Mela, jekk naqbdu dawn l-eżempji bħal jum u ġurnata, tnax u tużżana, lewn u kulur, qadim u antik, naraw li hemm numru ta' differenzi. Mela, fil-kollokazzjoni, ġifieri toqgħod jum l-om bħala frażi, imma ma taħdimx ġurnata l-om minkejja li jum u ġurnata huma sinonimi. Jiena jolqotni pereżempju li meta xi ħadd jgħid morna ġurnata sqallija. Ġifieri aktarx ma ngħidux morna jum sqallija, tista' tgħidha u ma jkun ġara xejn kulħadd ħajfmek, imma aktarx id-drawwa jielu nużaw il-kelma ġurnata hemmhekk. Imma mbagħad meta jiżdiedu l-ġranet, naqilbu l-kelma jiem, ngħidu mort erba' ijiem sqallija, ma nafx taqblux miegħi forsi niddiskutu għal quddiem. Ġifieri jkun hemm anki dawn il-kollokazzjonijiet fini ħafna. Jiena pereżempju l-frażi illum il-ġurnata ma taħdimx jekk tgħid illum il-jum. Tużżana u tnax ifissru 12 u xek numerikament m'għandniex fiex nitfixklu, però tista' taħdem ma' bajt, ma' ravjul, ma' pastizzi. Jekk għan użaw mal-appostli, ħankun qed noħloq effett komiku xek, ġifieri mhix il-kollokazzjoni li wieħed jistenna, qed naħsad għal raġuni oħra. Kuluru lewn għandhom l-istess tifsira bejn wieħed ieħor, però kuluri naħseb għandha iktar tifsiriet apparti li lewn kull ma jmur naħseb qed tintrabat iktar ma' sens daqsxejn letterarju, kważi poetiku. Kuluri fisser ukoll il-crayons, pereżempju tajt xtrajt kaxxa kuluri, ma naħsibx ngħidu xtrajt kaxxa lwien. L-imġiba sintattika tagħhom ġieli tkun differenti. Mela araw daqsxejn, flok it-tifel beda jibki, jiena nista' ngħid it-tifel qabad jibki. Għalma nista' nuża sinonimi oħrajn, sewwa nista' ngħid infexx jibki pereżempju jew infaqa' jibki, ma ħanżommu ma daw iż-żewġ sinonimi. Nista' ngħid beda ktieb ġdid, mela issa flok verb warajja poġġejt frażi nominali. Imma jekk ngħid qabad ktieb ġdid, dik għadha tfisser li beda jaqrah, jew beda jikdbu, jew imbagħad immur għal tifsir oħra li dan qabad il-ktieb. Jew jekk ngħid il-film beda issa, nista' hemmhekk impartata ma' il-film qabad issa. Waħda interessanti hija din ir-relazzjoni li hemm bejn ukoll u anki. Ngħidilkom id-dritt għadni ma ħsibx fiha fid-dettall, però naħseb hemm numru ta' osservazzjonijiet li nistgħu nagħmlu.
Ġifieri, bla dubju hemm każi fejn waħda nista' nuża flok l-oħra. Dan l-eżempju sibtu mill-korpus, sewa mhux biss l-Istati Uniti imma wkoll il-Kanada, mhux biss l-Istati Uniti imma anki l-Kanada. Però araw ftit xidrilkom, jekk ngħid it-tifla ġiet ukoll impoġġija fuq wara, imma it-tifla ġiet anki sintattikament hija stramba u bil-maqlub. Anki nista' nuża fil-bidu xek, anki t-tifla ġiet, imma ukoll it-tifla ġiet mingħajr l-intonazzjoni tajba, eċetera, aktarx li żarza. It-tielet punt, il-polisemija, issa familjari ma dan il-kunċett. Żewġ kelmiet diffiċli jkunu sinonimi perfetti għaliex għax kull waħda minnhom ikollha it-tifsir differenti jew aktarx waħda minnhom tal-inqas ikollha iktar minn tifsira waħda. Jiġifieri domanda u mistoqsija nafu li huma sinonimi, pereżempju għamel domanda u għamel mistoqsija, però jekk domanda għandha tifsir oħra, ngħid hawn domanda kbira fis-suq, ma nistax nimpartata ma' hawn mistoqsija kbira fis-suq u nżomm l-istess tifsira. Jew nkella il-sinu lingwa, din naħseb il-mistoqsija jagħmluha lilkom bħalma jagħmluha lili. Jgħidulek għaliex qed jgħidu l-lingwa Maltija mhux l-isim Malti u nibdew bis-soltu kantalina insomma. Għandna bżonnhom it-tnejn li huma fil-lingwa. Il-sien, apparti li s-suspetti huwa li l-sien jisa kull ma jmur qed tikkolloka kważi b'mod esklusiv ma' Malti. L-sien Malti. Ma nafx tarawix bħali, ma għalkemm tista' tgħidha, aktarx ma tismax naf li l-sien Ċiniż jew l-sien Finlandiż, tista' tgħidha ma aktarx imorru għall-kelma lingwa. Barra minn hekk il-sien għandha numru ta' tifsiriet oħrajn, jien hawnhekk niżilt uħud minnhom apparti l-organu fil-ħalq. Tista' tfisser ukoll dik il-biċċa drab taħt il-lazz taż-żarbun u xekk l-sien taż-żarbun, l-sien tal-qampina, issa dalwaqt nisimgħu fuq l-isna tan-nar fuq ras ta' postli, tista' tkun biċċa twila f'nofs il-port joħroġ il-sien ta' art, eċċetera. U per eżempju it-temp u l-ajru kif nafu huma sinonimi u xekk it-temp fetaħ l-ajru fetaħ. Imma it-temp għandha iktar tifsiriet, jekk ngħid f'temp ta' sekonda, ma nistax nagħmilha f'ajru ta' sekonda, it-temp tal-verb ma taħdimx jekk nagħmilha l-ajru tal-verb. Il-bandisti jżomm mat-temp ma taħdimx. Bil-maqlub, ajru għandha użi li temp m'għandix. Jekk ngħid il-forzi tal-ajru, ma nibdilx ma' forza t-temp, jew dak moħħu fl-ajru, ma taħdimx jekk moħħu fis-sens moħħu fit-temp nista' ngħidha, ma sintendi bdilt it-tifsira. Ġifieri xi ħadd iffissat fil-meteoroloġija. Imbagħad li jiġri huwa li kemm il-darba s-sinonimi ikollhom differenzi fir-reġistru, fl-istil, tkun hemm sfumaturi differenti. Pereżempju, waħda tkun iktar teknika. Qtil u omiċidju, ħġiġa tad-deni u termometru, tabib tal-ġilda u dermatologu, fil-bidu semmejna zokkor, diabetes, u għandek waħda li tkun popolari ta' kulħadd u l-oħra li hija aktar teknika speċjalizzata. Għandek numru ta' termini li termini bħal nanna kola li huma ta' kulħadd. U oħrajn li huma ta' ftit Maltin, ta' grupp ta' Maltin, ħafna drabi marbutin ma' xi żona partikolari. Mela, ħafna Maltin jgħidula nanna kola, ma ir-Rabat ta' Malta jgħidula ħafna rabtin jgħidula żajba żajbona. Il-tajra, xi Maltin l-iktar in-naħa t'isfel iż-żejtun u marsa xlok jgħidula l-manoċċa, il-ġugarel qed ngħid sewwa, u mbagħad nies oħrajn jgħidula fjamma u oħrajn jgħidula ħamima, sewwa. It-tifsiri għal istess, però di darba għandna differenza dialettali. Mhux laqgħa darba li jkollna sinonimi bħalma semmejna fil-bidu missieru papa li waħda minnhom tkun marbuta ma' taħdid ta' tfal. Jew tal-kbar kif jitħattu ma' tfal. Jew tal-kbar meta jiċċajtaw bejnietom bħal uġieħu mimmi jew tikol u tpappi, torqod u tninni. Ġieli jkollok terminu li b'xi mod jimplika xi tip ta' ġudizzju. Mela mod tonfoq u mod tberbaq flus, so għandek ġudizzju għaddej hemmhekk. Jew eufemizmu,
Ġifieri tista' tgħid xitan jew tgħid ta' dembu twil jew ta' taħt San Mikiel. Naf tista' tgħid warrani u tista' tgħid patata pereżempju x'hekk għandek daw l-eżempji. Ovvjament jistgħu jmorru f'direzzjoni oħra, jista' jkollok wieħed li huwa vulgari jew wieħed li huwa tad-daħk. Sewa ġifieri naf jekk f'ċerti kuntesti ngħid il-kamra l-baxxa pereżempju aktarx li nisseld bis-sima jew dal-affarijiet. Xtaqt, ma nafx kemm għandi iktar ħin, Joseph. Inna qisu 40 minuta bi wieħed u ieħor. Mela ħalli nipprova nagħlaq jisu 5 minuti oħra xek. Tajb ngħid jew. Bi 25 qisu. Tajb ħafna kieku. Mela, Żajru x'kejken xtajn naqbad ma' daw it-tnejn bħala jisu case study sewa bħal eżempju biex nifukaw fuqhom. U provajt nagħmel analiżi permezz tal-korpus. L-ewwel nett, żajru x'kejken, kif ivarjaw minn xulxin? Ivarjaw fil-frekwenza, jiġifieri jiena meta ngħid żgħir qed ngħid li fil-korpus fittix il-kelma żgħir, il-femminil tagħha żgħira u l-plural żgħar. U l-istess xkejken, xkejkna, xkejknin. Qed taraw d-differenza hija kbira. Hija enormi, ġifieri l-forma żgħir, żgħira u żgħar jintużaw bil-wisq iktar minn xkejken u l-forum tiegħu. It-tieni differenza fl-oqsma fejn insibuhom. Kif nistgħu naraw xkejken jekk niffukaw mela dawn huma l-oqsma tal-korpus, sew il-korpus huwa maqsum f'oqsma bħal testi akademiċi, testi legali, tal-letteratura, il-gazzetti u l-bqija. Li nistgħu naraw li xkejken, pereżempju, f'testi legali, ftit li xejn insibuha, sa testi legali huma ħafna hekk kif qed naraw. Kull ma hemm 164 darba. Jew nistgħu nżidu dawn l-10 magħhom forsi ħa. Waqt li fil-letteratura raw daqsxejn minkejja li huwa iżgħar, ħafna iżgħar bħala qasam, fil-letteratura ssibu ħafna il-kelma xkejken. Araw ftit issa meta nfittxu l-kelma żgħir. Il-kelma żgħir f'testi legali insibuha ħafna. Fil-letteratura akkont jew paragun ma tantx insibuha. Ed hemmhekk imma bħala diskrepanza ma tantx insibuha. Iġifieri dik trid tindikalek li żgħir u xkejken huma marbutin ukoll bl-użu. Jiġifieri jekk qed taqra fejn fien sentenza ta' imħallef jew fil-qorti titkellmu fuq id-daqs ta' kamra partikolari, aktar se jużaw żgħira u x'hekk u jkejluha. Xkejkna, kamra xkejkna, naħseb ma tfissirx biss li l-kamra hija żgħira, ma hemm element ta' ħlewwa ta' għoża qisu fiha u x'hekk. Allura l-kollokazzjonijiet huma differenti jekk inħarsu lejn il-korpus ħanaraw li ma' żgħir u żgħira u żgħar insibu kliem bħal intrapriżi, negozji, skala, sewwa skala żgħira, relattivament, skala skużawni ktibta darbtejn, età, investiment, impriżi rid nikteb hemmhekk kien hemm intrapriżi u impriżi. Qed naraw ukoll ħafna kliem li ġej mir-Rumans. Jekk nfittxu xkejken, insibuha ma' raħal, gżira, kappella, għannej, tfajjel, tifla, tarbija, pajjiż, bambin. Ġifieri anke l-kliem li s-soltu jinsab ma' żgħir u xkejken jibdew jikxfu daqsxejn id-differenzi bejn daw iż-żewġ kelmiet li nsejħulhom sinonimi. Mbagħad ikollok frażijiet oħra u x'hekk, jiġifieri jiena nista' ngħid dak ħaġa żgħira biex jaqbad u ma jiġikx. Imma stramba naħseb li ngħid dak ħaġa xkejkna biex jaqbad u ma jiġikx. Jew il xi ħadd ngħidlu m'għandix żgħar fuqi, ġifieri m'għandix muniti, m'għandix fidda, dak huwa sinonimu x'hekk. Ġifieri żgħar, muniti, fidda, imma mbagħad fidda jista' jkun sinonimu ta' foil u x'hekk. Tagħmel il-fidda jew kollok il-fidda pakkett ta' sigaretti. Ma taħdimx hekk ngħid m'għandix xkejknin fuqi. Ovvjament it-tifsira possibbli hija oħra. U xtaqt nagħlaq b'żewġ punti. L-ewwel nibdew iż-żewġ kwotazzjonijiet li huma pjuttost qawwin imma bażikament tifakruna li fin-natura qatt m'għandek żewġ bajdiet jew żewġ werqiet jew żewġ ħaxixijiet fi ġnien li huma eżattament l-istess.
Sewa lanqas it-tewmin identiċi ma jkunu identiċi wara ftit tibda tinnota d-differenzi li għandhom mhux hekk bħal dik il-logħba Spot the Differences. Cruz li huwa awtorità fil-qasam tas-semantika saħan sitra jgħid li kienet daqsxejn sorpriża lija wkoll. Ġifieri jgħid li l-lingwi jistmerru is-sinonimi assoluti. Jistmerru. Ġifieri li tipprova jgħid hawnhekk huwa li malli tidħol kelma aktar xi tibda tokkupa tibda tgħix fi spazju semantiku daqsxejn differenti mill-kelma li kellna qabel. U it-tieni punt li xtaqt nagħmel huwa li s-sinonimi ovvjament insibuhom fit-teżawru. U forsi dil-ħaġa diġà ssir fil-klassijiet imma nixtieq inħeġġeġ l-allima la darba hekk qegħdin nitkellmu l-allima biex jekk għandhom il-ħin u jekk le forsi jisibuh. Iqgħattaw ftit tal-ħin ma' tfal fuq kif tuża dizzjonarju kif tuża teżawru. Għanna numru ta' rizorsi, naħseb jien ħansemmi tnejn ewlenin. It-teżawru ta' Albert W. Agius li jagħti s-sinonimi u l-antonimi. Dawn huma stampi li ħadd mis-sit tal-BDL. Mhux qed nagħmel riklam għax sibthom hemmhekk sewwa kieku kien hemm sit ieħor konna ħodhom minnu. Naħseb tistgħu tixtuhom minn ħwienet oħrajn. Għax li hemm interessanti ġifieri anke mqarfi ritrat li jippreżentaw mal-ktieb huwa li kelma bħal ħa, pereżempju jitielek b'żewġ tifsiriet. Mela waħda li takkwista u xek tieħu xi ħaġa u l-oħra bit-tieni tifsira li takkompanja li tigwida li tieħu lil xi ħadd li twasslu x'imkien. Sewa, mbagħad għandek l-antonimi allura tal-ewwel tifsira u t-tieni tifsira. Jiġifieri hemmhekk f'dik il-kaxxa żgħira hemm ħafna informazzjoni ta' natura semantika li tfal nistgħu nlaqgħuhom magħha u li nuruhom li mhux bil-fors takkwista u ddabbar jistaw jintużaw f'kull kuntest, ġifiri it-tfal iridu, jew min juża t-teżawru, irid joqgħod attent li ma sinonimu jażel. Mhux la kemm tibdel kelma moħra, kif konet naraw fl-eżempji li semmejna. U t-tieni wieħed huwa d-dizzjonarju, skużawni, t-teżawru tematiku ta' Dwayne Allure li jismu miegħu huwa tematiku sewa għandu oqsma partikolari, l-iktar oqsma li jitħattu jbigbu dwarhom l-istudenti nejtijena tas sekondarja jisu ma mhux biss. U kif taraw għandu struttura daqsxejn differenti, ġifieri nista' mmur mela qed nikteb komponiment u għandi bżonn il-kunċett ta' ferriħi jew ottimist u nibda nara l-kliem li hemm. ċajtir, divertenti, eżuberanti, ferħan, għandi nota ħdej, għandi eżempju, għandi dawk li huma bl-iskur jew bil-grassett aktarx se jintużaw iktar, se nużom iktar minn oħrajn. Li għandu tajjeb ukoll huwa li għandu it-tikketti. Għandu t-tikketti mela fih sija ċajt, ħdej għandek idjoma, imma ta' waraja hija vulgari, għandek nota hija vulgari sewa. U tikketti oħrajn, insomma, jew jgħidlek li l-kelma hija arkajka, pereżempju, hija antika, mela qed titjilek ħalli inti tiskopri li hemm dik il-kelma wkoll, imma tgħidlek oqgħod attent meta tużaha għax mhux bil-fors ħajfmek kulħadd. Jien ħaniqaf forsi ħin, grazzi u ħajr. Grazzi ħafna Michael, naħseb taqblu miegħi li kienet taħdita interessanti ħafna. Nimmaġna li hawn forsi xi mistoqsijiet jew kummenti min ikun jixtieq. Għandna ftit ħin u nkunu nistgħu niddiskutu daqsxejn. Spera ma ħadtilhomx rashom. Jekk ma mhux mistoqsix, qed nistaqsikom forsi. Nista' nagħti kumment, Michael. Grazzi, hija Mario. Michael, jiena bil-fors kelli insegwi din it-taħdita għax nagħlmu dan is-suġġett, sixth form. Mela stajt tagħmel konti franka li naqra xogħol. Xejdu l għaw. Jekk tmur lura lejn id-definizzjoni tal-bidu ta' Oliver. Mela le. Prova ta'.
Weħel kollox naħseb. So, Le ma ġara xejn dak ma ssibiex ta'. Tony, Jiena naħseb, Michael, li Oliver ta' dik id-definizzjoni appuntu tkellimt fuqha David tiġifieri biex jagħmel distinzjoni bejn is-sinonimi perfetti jew assoluti li qed inti u il-kważi sinonimi. Allura meta qal għandna l-istess tifsira kienet jirreferi għad sinonimi perfetti jew assoluti. Fit-tieni parti meta qal li huma marbutin bil-qrib kienet jirreferi għal kważi sinonimi li jersqu lejn xulxin imma ma tistax tgħid li huma perfetti. Issa ma mbagħad tiġi għall-argument tiegħek jeżistu fil-fatt imma sinonimi perfetti għax biex ikollok sinonimi perfetti assoluti kif qed tgħid inti iridu jkunu sinonimi li f'kull kuntest jistgħu jissostitwixxu l-xulxin. F'kull kuntest. Issa jien dan nagħmel esperimenti mal-istudenti tiegħi ngħidulhom taħsbu li kapaċi ssibu kelma u żewġ kelmiet li f'kull kuntest possibbli jistgħu jissostitwixxu l-xulxin. Issa din hija ovvjament xejdu l ġiħtaras kbira għax jiena ngħid li dejjem ħassib xi sottilezza, xi shade of meaning kif jgħidu l-Ingliżi, li b'xi mod jew ieħor tiddistingwihom. Jew kif qed tgħid spjegajt tajjeb inti li f'dal kuntest jistgħu jissostitwixxu lil xulxin. Pereżempju jekk ngħidlek tweġiba ħażina, risposta ħażina, hawnhekk jistgħu jissostitwixxu l-xulxin. Imma mbagħad meta ngħidlek tibżax xi darba ntieħ risposta lil dak, ma nistax ngħid xi darba ntieħ tweġiba. Ġifieri kif qed tajjeb inti għax tispjegajtha perfettament inti. Diffiċli ssib żewġ kelmiet li jistgħu jissostitwixxu l-xulxin f'kull kuntest għax dejjem ħassib xi każ fejn din ma tistax tiġri. Imma di biex għaddek dal-komment biex nuri li għaliex Oliver ħass il-ħtieġa li jaqsam id-definizzjoni fit-tnejn biex jagħmel distinzjoni bejn is-sinonimi assoluti u l-kważi sinonimi. Ġifieri ġieli tintuża ta' dan is-sens ta' rubija fit-tifsir u hemmhekk inkunu jiena naħseb nippreferi kieku nuża jixxiebħu. Naħseb xebħ. Naħseb inkunu eqreb mill-rubija. Jiena nużat it-terminu kważi sinonimi nużat fil-klassik Michael, il-kważi sinonimi li jersqu lejn xulxin ħafna, imma ma li tistax tgħid li huma perfettament sinonimi perfetti, għax nerġa' ngħid dejjem ħassib xi kuntest fejn ma jistgħux jieħdu post xulxin, ma jistgħux jissostitwixxu. Grazzi Mario ta' din. U li xaqt inżid ma ta' tweġiba u risposta għandek mbagħad interessanti wkoll li toħroġ fil-verb twieġeb u tirrispondi li ovvjament jistgħu jkunu sinonimi u xekk. Imma tirrispondi għandha tifsiriet oħrajn u xekk. Mbagħad minna noħorġu l-aġġettiv rispostus u xekk min itawwal il-sienu li ma tistax tagħmilha bl-oħra. U dik turik allura ir-rikkezza u xekk l-għana li għandna bis-sinonimi u nifhem ta' ġifieri li diskors isir ħafna drabi fuq kliem barrani li jiddaħħal fil-lingwa jisu għal xejn jew kapriċ ħafna nies jgħidu, però jekk toqgħod bil-kwiet u tanalizza meta kelma tibda tinfirex mhux ma' xi ħadd li qed juża kważi x'naqbad ngħid jien. Ħanerġa' nuża l-kelma kapriċ ta' darba jiena f'xi programm pereżempju jew hekk, imma meta din il-kelma tibda tinfirex u tibda trabbi l-eruq letteralment anki ma' kelliema monolingwi, ma' fejna anzjani li jitkellmu l-Malti biss, pereżempju, meta tismaħ lilhom ukoll jużawha din il-kelma mill-Ingliż, pereżempju, tgħid ħanieqaf ftit u nosserva għaliex qed tintuża din. Jiena pereżempju għaliex anzjan li jaf il-Malti biss qed jgħid tiwworjax, pereżempju. Min fejn qed tiġibha dik? Għaliex qed juża biex jitkessaħ għall-argument qed insemmi.
li xtaqt insaqsi jien jekk għandkomx ġifieri jekk is-sinonimi tiddiskutuhomx mal-istudenti u jekk iva kif tagħmluha jew forsi ġitkom xi idea waqt it-taħdita ma nafx jew intom taħsbu fuq is-suġġett. Għax huwa importanti ħafna għall-istil anke biex jarfu d-differenza bejn kelma u l-oħra għalkemm huma qrib xulxin huma differenti. Okay. Skużani, jiena għallima fil-primarja. Ivet nisimek. Tismani. Mhuwiex suġġett daqshekk faċli biex tfihjem l-tfal. Jiena nagħllem il-5 sena tal-primarja u ili nagħllem imma inħoss li jisom it-tfal issa da żminijiet jisom qed ikunu ma tantx għandhom daqshekk vokabolarju. Aħna qabel pereżempju ngħidulhom sinjur, tiġihom f'moħħhom malajr għani pereżempju, illum tgħidilhom għani jibqgħu kważi ċassati tfal. Pereżempju anki naf pjanta xitla. Jisom it-tfal illum għandhom nuqqas ta' vokabolarju fil-Malti. Ġifieri qed naraw aħna minn sena għal sena kemm qed jonqos dan tip ta' vokabolarju għat-tfal. U nsibha diffiċli kultant biex nagħmlu ċertu affarijiet lit-tfal. U tagħmlu allura lezzjonijiet tal-vokabularju speċifikament fuq il-vokabularju? Jiena nagħllem primarja ta' San Ġwanġ biskot tal-Istat. Dis-sena bdejna għandna ħafna tfal li huma barranin. Dis-sena bdejna sistema li tfal qegħdin jinqasmu. Ġifieri tfal qegħdin jinqasmu skont il-livell fil-Malti. Pereżempju jiena din is-sena qed nagħllem it-tfal li huma il-barranin biex niftehmu. Issa għandna 3 livelli oħra tal-Malti, ġifieri hemm il-livell li suppost huwa l-livell pereżempju tal-Year 5. Mbagħad għandna livell inqas u livell ieħor li huwa inqas. Ġifieri waqt il-lezzjoni tal-Malti tfal qed jinqasmu. Ġifieri ma nagħllimx it-tfal tal-klassi tiegħi biss. Qed tifhem? Hija problema għax il-barranin qed jiżdiedu ħafna jiżdiedu. Sfortunatament qed nispiċċaw ħafna drabi anki ċertu lezzjoni ikollna naqilbu ħafna l-Ingliż. U naħseb waħda mill-affarijiet li t-tfal jisom mhux daqshekk qed ikollhom daqshekk għal-Malti anki vokabolarju, għax anki jiena fedin nagħmlu r-reliġjon aħna. Nispiċċaw nagħmlu reliġjon bil-Malti, bl-Ingliż. Naħseb waħda mill-nuqqasijiet li għandna, ġifieri, u anki tfal, llum il-tfal fuq iktar qed ikunu iktar għall-Ingliż. Anki ktieb, inħeġġhom ħafna jaqraw bil-Malti. Ġifieri u nagħmlu pereżempju ġimgħa mela ħidu ktib bil-Malti, ġimgħa oħra jieħdu wieħed bil-Ingliż. Għax hekk tħallihom jażdulek kolba bl-Ingliż, il-kolba tal-Malti, qas imissiwhom it-tfal. Waħda mill-isna qed nara il-Malti huma qed jonqos daqsxejn. Grazzi ta' dell-esperjenza li samta magħna. Għax naħseb forsi anke permezz tal-għaqda xi mument ikun hemm diskussjoni fuq dan is-suġġett għax importanti li niddiskutuh il-metodoloġiji differenti għal tfal li l-Malti tkun l-ewwel lingwa tagħhom u tfal li Eżatt. Suppost għandna taħdita preparata fuq il-Malti għal-barranin iktar tard. Tajjeb, interessanti, tajjeb. Però se ta' daw l-attivitajiet li torganizzaw Joseph u l-komplement. Konna bżon daqsxejn support, ġifieri, għax niftaq battejt, ġifieri bħala daqda żgħira hux, ġifieri jekk tagħmel konna support iktar aħjar għax mhux faċli speċi tibqa' għaddej. Ma nagħmlu mill-aħjar. Naħseb li anke l-għallima importanti li jkunu msieħba u xejn, ma nafx hemm xi ħlażżaj naħseb jew ma nafx kif taħdem. L-xismu għal-asħobija ma hija ġifieri Kit, ilu jistenna biex jitkellem ukoll. Qabel xejn proset Michael u proset l-organizzaturi. Osservazzjoni żgħira aktar milli kumment. Naħseb li jekk xi ħaġa importanti ħafna li ħarġet illum fit-taħdita hija l-kelma kuntest, illi ma tistax tagħti sinonimu
u naqbad ngħidlek isma' tieni sinonimu ta' qawwi, għax jista' jkun li student għandu f'moħħu innaf xi ħadd li għandu il-peace, mela jgħidlek qawwi imbaċċaġ, qawwi oħxon. Ma jista' jkun li xi ħadd imbagħad ikollu f'moħħu xi ħaġa fferuċjata bħalma semmejt inti Michael fl-eżempju l-baħar li jista' jkun ifferuċjat jew il-baħar li jrid jibla l-art. Allura naħseb illi ċerti eżerċizzji ta' għati sinonimu ta' qawwi għandhom jixgħalulna daqsxejn il-bozza l-ħamra. Ġifieri għandhom ikunu f'kuntest, ġifieri tagħti sentenza illi jekk jiena għandi f'moħħi il-baħar, mela nagħtiha f'sentenza ħalli l-istudenti jifhmu aħjar li jiena għandi f'moħħi bħalissa li qed nitkellem fuq il-baħar li huwa qawwi u mhux fuq raġel li huwa qawwi jew il-kafè li huwa qawwi. Ġast osservazzjoni żgħira fuq għadi għax kultant it-tieni ftit fajni anke l-mod meta nagħlmuha qisna qed naqalgħu il-kliem barra mill-kuntest tiegħu. Ejja, proset, osservazzjoni tajba ħax daw ġilina ta' anka f'xi kotbu xekkati sinonimu ta'. Vera ġili jekk ngħidlek tieni sinonimu ta' oħxon. Aktar x'inti se taħseb l-ewwel tifsira, insomma ma nafx, imma nimmaġina tgħid mibrum jew mbaċċaġ u hekk, però forsi jiena f'moħħi għandi leħen oħxon jew għandi f'moħħi flokk oħxon jew ktieb oħxon, hemmhekk ma taħdimx ktieb mibrum u mbagħad u x'hekk. Jiġifieri nista' ngħidha ma mhijiex kollokazzjoni idiomatika. Jiġifieri hija, speċjalment meta jkollok aġġettivi, naħseb li tagħti n-nom ikun tajjeb ħafna, ma mhux biss anke n-nomi, kif konna naraw nom jista' jkun ikollok tal-min tifsira waħda. Il-kuntest huwa fundamentali. Di bħal ġifieri meta jkollok jinaf teżawru u jkollok lista ta' sinonimi, mhux kemm taqbad waħda u tqiegħda, fil-fatt ġifieri forsi jkun tajjeb li anke jkun hemm dizzjonarju tal-kollokazzjonijiet. Għaliex jiswa ħafna fit-tagħlim anke għal dawn min qed jitgħallem lingwa, flok jitgħallem vokabolarju ġifieri kliem għalih waħdu l-aħjar jitgħallem frażijiet. Għax aħna naqdu nġantu meta nitkellmu, ġifieri konna su frażijiet lesti ġew moħħna u nużaw. U naħseb tajjeb illi xi darba anke nesploraw dil-possibilità li jkollna dizzjonarju tal-kollokazzjonijiet għax importanti ħafna. U kien sar xi studju fuq hekk jidher li kien hemm xi teżi fuq hekk imma nsejt xi isima li kienet għamlitu. Graziella. Dak iż-żmien kien kun jema Policino ma nafx jekk kien Naħseb dak l-istudju naħseb kienet għamlet studju fuq il-kollokazzjonijiet. Qasam partikolari kien niftakar sew tal-edukazzjoni kien. Ejja, dawn huma wħud mir-riżorsi li għandna bżonn li sa fejna fina qatt ma saru għal Malti. Għax kif qed jgħid Joseph, jiġifieri mhux dlama li u ċappa waħda, ma aħna aktarx nitalmuha flimkien u nitgħu waħda dlam ċappa. Mhux hekk, jew dal kont insemmu faqqet gwerra, ġifieri kif ħadd tkun taf li ġifieri ma nafx taħsbux bħali ma gwerra nużawha jew mal-pandemija użajnija u hekk meta faqqat il-pandemija. Imma fejna fien tista' tuża ma' battalja, faqqet battalja. Naħseb ma' gwerra, per esempio, qamet gwerra. Naħseb illi tintuża minn qajjem gwerra, per eżempju. Qajjem. Għajt magħha dik żgur. Qajjem għajt verb ieħor kemm naf li marbu. Qajjem. Jekk tgħid ħaġa kontroversjali tista' tqajjem gwerra. Ukoll, nifhimha anke f'sens metaforiku hekk ilu. Ma mbagħad tgħidha qamet gwerra dan is-sens metaforiku forsi, ġifieri bħal qam ħafna ġija jisu. Naħseb jista' jkun li tintuża. Daw huma interessanti ħafna, ġifieri darba konna minna eżerċizzju mal-kliem tal-Mart. Li għandek verbi differenti, ġifieri mela jekk titkellem fuq ir-riħ, tgħid qabadni riħ u tgħid imbukkajt riħ. Imma ma tistax tuża fejna fiena ma' Mart ieħor imbukkajt pereżempju, jew inaf uġieħ jaqbdek u l-uġieħ jinfirex pereżempju. Imma jina f'Mart ieħor tlaqtu jew tiddubbaħ jinnaf jew. Insomma, għandek verbi differenti skont li ma Mart tirreferi għalih.
nafsola taqbdek, per eżempju, xek. Ehm, Wix nistaqbat, daw ma bżon, specialment għal dawk il-kazi bħal li bdiet tissemmi sinjura li kollok tfal l-ewwel lingwa tagħhom mhix il-Malti. Allura daw iridu jisalmuhom bħala ċank u xek bħala unità waħda, bħala U speċjali. l-Finezzi ma jkunux kapaċi jiddistingwu bejnietom ukoll, ġifieri. Komment żgħir, Michael, apparti iż-żewġ teżawri li semmejt inti ta' Aġus u ta' Dwayne, hemm ukoll it-teżawru ta' Mario Saracino Glott ukoll. Ġifieri għandna materjal kieku biex fuq xiex nimxu, jien nużhom ħafna, Iva, bateħ xogħlijiet ta' Saracino Glott ta' tnejn li huma fil-verità għax ta' Erin il-miklem li jagħti definizzjoni bil-Malti ma' ħafna drabi jagħti sinonimi. Iwa ħafna. Il-miklem miżgħud sinonimi fil-fatt. U batem jisom il-verżjonijiet imqassrin tiegħu ħansejħilhom hekk ta' Mario li huma dizzjonarju teżawru, ġifieri jtik l-ispjega u kemm il-darba jtik ukoll is-sinonimi. Riżorsi għandna kif qed tajt inti ġifieri, hemm anke forsi xi tentattivi online li jkun sabiħ ukoll dik li beda jsemmi Kit meta ta' definizzjonijiet ta' qawwi l-baħar qawwi ma baqax għal kelma waħda kif għamilt jiena fl-slides jiena mill-baħar imqallem. Imma ħaseb li joma baħar jibla l-art, pereżempju, ġifieri tajjeb ukoll li niftħu ir-rabtiet, għax aħna meta nitkellmu dak li nagħmlu hekk, ġifieri issa kelli f'moħħi kelma ma mbagħad semmejt idjoma, mbagħad semmejt qawl, għax anke l-qwiel kultant jista' jkun jiservu ta' sinonimi u hekk. Nafx jekk hawn xi kumment ieħor qabel nikkonkludu. Nadine. Ħanajt ħaġa żgħira ma jimpurtax. L-ewwel ħaġa hi min ixallim tal-Malti, jiena nagħllem il-fiżika il-kollega ma' Mario Kassar. Però li kultant ninduna huwa li ċertu sinonimi bil-Malti joħolqu konfużjoni mbagħad bl-Ingliż. Pereżempju, xi ħaġa li niltaqa' magħha hekk mhux rari. Bil-Malti hawn ħafna nies għandhom il-vizzju illi t-termometru jgħidulu wkoll temperatura. Poġġejt temperatura u allura mbagħad bl-Ingliż ħafna pereżempju jagħmlulek temperature meta jridu jgħidu thermometer. Taħwida oħra tiġi ġrat li l-ġimgħa li għaddiet stess, x'għad beda juża l-kelma light, L-I-G-H-T, bdejt ngħidha x'qed jgħid. U bad skoprejt li bil-Malti għandna dawl u elettriku. Il-kont tad-dawl u l-kont tal-elettriku, bl-Ingliż ma toqgħodx. Ġieda beda juża light fil-kuntest ta' electricity li f'kuntest ta' physics beda jgerfex kollox. Dak li xtaqt ngħid. Forsi ħaġa żgħira oħra li ritinajt għax kompożjoni għajjimni għallum fuq ix-xogħol tafu mħabba Master Chef għamed il-kustjoni li jużaw il-kelma tiplejtja. U jgħidu da xiksuħat għax ma jużawx il-kelma taqleb. Pero kif kienet jgħid Mario l-ewwel jien naħseb li hemm naqa' differenza għax tiplejtja nara hemm dak il-konnotazzjoni artistika fiha li inti mhux sempliċement poġġejt l-ikel fil-platt imma żejjintu. U ma nafx intom tal-Malti kif taħsbu fuq għad il-ħaġa. L-eżempji li semmejtu huma kollha interessanti ħafna. Nibda minn ta' temperatura. Dik hija mifruxa ħafna, hija tip ta' metonimija kif konna titkellmu, ġifieri li f'termini popolari qisu tħallat ħaġa moħra, tħallat terminu ieħor. Però di tiġri insertat bl-istess kelma fl-Ingliż, pereżempju, meta tgħid she has a temperature. Ġifieri għandha d-deni, għandha tagħmel l-istess ħaġa, ġifieri taqbad kelma u torbota ma' sens partikolari. Li jkun ifisser ukoll high temperature, ġifieri di bħal meta bil-Malti ngħidu dak għandu l-pressjoni. Naħseb kulħadd għandu xi tip ta' pressjoni u xek, imma nkun qed infissru aktar il-pressjoni hija għolja, ma nafx mhuwiex bħali xek id-default. U hemm xi eżempji oħrajn, nitkellem għad-dili ieħor mir-rasi ma ħarabli. Meta ngħidu għandi griżmejja. Alla ħares lewx. Imma l-inti li tajt hemmhekk Sokkor ukoll. Għandi griżmejja u tieqaf hemmhekk. Sokkoroli wkoll. Għandek raġun, Iva.
Għax normalment jekk ma jkunx li mhix problema, hija. Mbagħad semmejt eżempju ieħor inti tad-dawl iva. Tad-dawl huwa interessanti ħafna, ġifieri fil-bidu meta beda d-dawl kienu jużaw xi forma tal-luċ elettrika ħafna forom differenti u tisibhom fil-letteratura min jaffiġa l-iktar dil-kelma ma tispiċċa qatt. Li hemm sabiħ huwa li l-kelma dawl għalija dak huwa żvilupp affaxxinanti ġifieri li l-kelma dawl intużat għall-elettriku. Anka nużawha ma' apparati moderni ngħidu kitla tad-dawl pereżempju x'hekk. Tista' tgħid kitla tal-elettriku jekk trid, imma għalija vera sabiħ li nużaw dil-kelma antikissima fil-Malti, xi bħalma ngħidu d-dawl tax-xemx, nużaw għall-elettriku. Li Jaħdem bid-dawl? Jaħdem bid-dawl mawx għalik. L-elettriku li fost l-oħrajn jiġġenera d-dawl, mhux bid-dawl biss jiġġenera, ma sabiħa. Iva, f'kuntesti tekniċi jista' jkun li kliem bħal zokkor, dawl, grizmejja kif qed ngħidu hekk ma jaqdux, ikollok bżonn tmur għall-kelma teknika. Imma dan jiġri wkoll fuq ismu oħrajn sewa f'lingwi oħrajn. Plejtja. Ara, jiena li nosserva lissa huwa dan, imma jista' jkun żbaljat, li għalissa qisha il-kelma tax-chefs tal-koki dil-kelma. Jiġifieri ikollok professjonisti li ma jkunux qegħdin jitkesħu ta' meta jużawha, ġifieri tkun il-kelma li jużaw huma fil-professjoni tagħhom. Bħalma l-sprayers, pereżempju, jużaw tibbejkja. Ikkonfermajta dil-ġimgħa ma' studenta tat-tieni sena. Qed tgħidli missiera sprayer u jgħidu tibbejkja, ġifieri qisek kważi taħmija meta biex isir. Imma dik jużaw u meta jużawha ma jkunux qegħdin x'fejna fjena jinsew l-Ingliż, jinsew il-Malti jew jitqazzu jew xi ħaġa hekk. Imma sempliċement ikollok f'dak il-kuntest ħadd il-kelma mill-Ingliż u jkollha sens speċifiku ħafna. Li naħseb irridu nibdew naraw nitkellmu fuq tiplejtja meta din tibda dieħla fil-kċejjen imbagħad. Jiġifieri meta jkollok fejna fjena missieri hom li jipplejtjaw l-ikel lit-tfal, ġifieri jibdew jużawha, naħseb hemmhekk imbagħad ikollna diskors ieħor. Però s'issa naħseb jiena li fid-djar sakemm ma jkunx hemm xi kok fid-djar nużaw taqleb isservi l-ikel li forsi wieħed jista' jaħseb ukoll huwa li għal daw il-professjonisti taqleb tista' tuża ma' kull tip ta' ikel jiġifieri bħala kollokazzjonijiet. Nistgħu ngħidu taqleb is-soppa, taqleb il-minestra, taqleb l-aġin. Ikel tal-marfa speċi. Tista' taqleb laħam, tista' taqleb bajda mingħajr ma tfisser li intu sajjara taqliba ma nafx qed insaqsi ta' ġifieri ovvjament tista' tuża b'mod ġenerali tgħid qlibt ikun x'ikun. Kux hekk. Jista' jkun tal-marfa kif qed jgħid Joseph imma jista' jkun affarijiet oħrajn. Jista' jkun sushi ukoll qlibtu le biex neżaġera. Però ma nafx jekk tintużax ma' kull tip ta' tisjir. Ma fl-aħħar mill-aħħar dik il-lingwa ta' ġifieri konna daw l-ispazji u meta tidħol kelma ġdida tibda tokkupa spazju partikolari nistgħu nsemmu numru ta' eżempji, ġifieri. Michael, jekk tippermettili naħseb li eżempju tajjeb ieħor huwa aħna fl-imod ikunu ngħidu tistampa. Issa dieħla l-kelma nipprintja. Issa, erġajna sinonimi perfetti, le mhumiex. Għaliex? Għax nerġa' ngħid hemm dik ix-shade of meaning, dik id-differenza sottili li tibda tinbena bil-mod il-mod. Normalment issa din nużawha f'dal daw il-kuntesti naħseb, oriġini. Tipprintja fuq il-printer tad-dar xi ħaġa żgħira. Imma tistampa fl-istamperija l-Gutenberg. Naħseb ma nafx ikkorreġuni fuq għadi. Jaf ikollok ukoll, għax qabel kien ikollok stampatur kien jieħu ħsieb insomma kien ikollok naqas stamperija żgħira magna waħda pereżempju. Imma jaf ikollok bniedem jaħdem fi stamperija kbira u jgħidlek jien printer. Verina xogħli biss inħaddem il-magna tal-istampar.
m'għandix naqsam ma' legatura, m'għandix naqsam ma' pre-press, m'għandix naqsam ma' post-press, verina sempliċement inħaddem il-magna tal-istampar, il-kien printer. Ma jgħidlekx instampatur, stampatur bil-Malti nifmu jien naf kien ikun hemm xi ħadd ikollu xi daqsxejn ta' remissa jew garax jistampa jien naf dassanti ta' qarbina, jien naf xi fuljett, affarijiet hekk, mhux. U mbagħad Malti hemm anke l-frekwenza wkoll ġifieri apparti l-isfumaturi fit-tifsir ikollok il-frekwenza bħalma provajt nuri b'żgħir u xkejken. Il-fatt li waħda tintuża ħafna iktar mill-oħra, dik hija wkoll indikattiva. Ġifieri anki jekk m'hemmx differenzi bħala polisemija jew ma jnexxilekx isib differenzi fil-kuntest, il-frekwenza aktarx ukoll ġifieri jekk infittxu kulur u lewn jien m'għandix dubju li kulur anzi użata ħafna iktar minn u mbagħad naraw loqsma ġifieri u nibqgħu sejrin hekk. Ġifieri hemm numru ta' fatturi. U mbagħad l-imġiba sintattika jiena qbad xi eżempji. Tajjeb, se jkolli nieqaf jiena. Ejja nikkonkludu sar il-ħin ukoll. Nirringrazzjawk ħafna ta' din it-taħdita interessanti ħafna. Qabel ma nagħlaq nixtieq qabel xejn jekk ikolkom xi suġġerimenti dwar xi suġġetti li nistgħu nittrattaw jgħidulna. Pereżempju llum Michael insemmejt kif wieħed juża dizzjonarju teżawru, dik tista' tkun taħdita prattika ħafna naħseb ukoll jiena. Ukoll min fostkom jixtieq jissieħeb fl-għaqda jew nkella forsi kien membru ma ġeddiċ sħobija jew hekk, tkun qegħdin tgħinuna ħafna jekk tissieħbu. Suppost fil-chat hemm il-ħolqa biex wieħed ikun jista' jissieħeb u anke fil-paġna tagħna tal-Facebook. Għaliex inizjattivi bħal dawn ikun nistgħu naħduhom jekk ikollna s-support. Il-bqija ġifieri nistgħu nżarmaw. Nixtiequ nidħlu għal proġetti ikbar, però jekk ma jkollniex għajnuna u ma nsibux kooperazzjoni min nies li jistgħu jgħinuna għandna limitu sa fejn nistgħu naslu. Nistgħu ngħidulkom ukoll b'attività li se norganizzaw fit-18 ta' dan sewwa lejliet San Giuseppe. Se ssir lejla hekk informali, quiz, nikun irissieħu xi ħaġa wkoll se norganizzaw għand it-Talbot and Bonds il-Sky Parks hemm l-airport. Min ikun jixtieq jiġi għandna insomma l-ħolqa fil-paġna tagħna tal-Facebook u jista' jirreġistra hemmhekk. U għandna jonqosna erba' taħdiet oħra ippjanati ġifieri sa Ġunju. Tagħmlu tajjeb illi xxerdu l-kelma, ġifieri forsi tħajru ħadd ieħor jattendi għalihom dal-laqgħat u jsegwihom. Lan tagħna huwa li nilħqu kemm jista' jkun nies biex intejbu il-prodott li noffru lill-istudenti. Okej, kolkom suġġerimenti kif qedtilkom tiddejqux tiktbulna u naraw x'nistgħu nagħmlu. Naħseb li għallejla dak kollox, nirringrazzjakom ħafna li attendejtu. Grazzi mill-ġdid lil Prof. Michael Spanjol tal-taħdita u nixtieqilkom il-lejla tajba. Grazzi. Grazzi l-kulħadd, grazzi Prof. Grazzi lilkom. Grazzi.